Għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex pajjiżna jospita il-Ukraine Peace Formula li se jsir bejn is-Sibt u l-Ħadd. Jum qabel tibda din il-laqgħa għolja wan jużar il-post fejn se ssir u tkellem mal-kelliem għall-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Rodrik Zarafa. F'dawn il-laqgħat importanti dwar il-paċi fl-Ukrajna se jattendu madwar 60 delegat minn diversi pajjiżi madwar id-dinja fosthom l-Istati Uniti, ir-Renju Unit, Franza, il-Ġermanja, l-Indja, l-Arabja Sawdija u t-Turkija. Diskussjonijiet importanti illi se jkunu qed jagħtu spjega ta' x'sar fl-aħħar xhur mill-Ukreni b'mod partikolari fejn jidħol numru ta' setturi u apparti minn hekk ħankun qegħdin naraw illi npoġġu fuq mejda il-pajjiżi kollha li kienu mistiedna u li aċċettaw l-istedina rrid ngħid illi għandna f'Malta jkollna numru rekord ta' pajjiżi li ħajattendu għal dawn id-diskussjonijiet meta mqabbel maż-żewġ rounds illi saru ta' diskussjonijiet qabel għaliex f'Malta jkollna kif diġà qed madwar 60 delegazzjoni se tkun f'pajjiżna. Malta se tkun rappreżentata mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg u aktar tard mill-Kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru Glenn Mikallef. Zarafa tenna l-importanza ta' dawn il-laqgħat f'pajjiżna fejn Malta terġa' sservi ta' pont għal paċi fid-dinja. Se jkun tiġu f'Malta numru ta' delegati għoljien minn gvernijiet differenti. Primarjament minnhom din il-laqgħa hija immirata lejn in-National Security Advisors tal-pajjiżi. Ovvjament hemm pajjiżi li m'għandhomx National Security Advisors, però qed naraw li l-attendenza ħad tkun waħda li tirrifletti nies ta' kariga għolja fil-gvernijiet rispettivi. Dawn il-laqgħat tal-paċi mhumiex tal-ewwel f'pajjiżna hekk kif sax-xahar li għadda stess. Malta wkoll ospitat laqgħat ta' livell għoli bejn l-Istati Uniti u ċ-Ċina.